Lejla tajba segwaċi tal-Kamra Sportiva. Naħseb il-lejla hija għar mis-sibt li għadda għax fis-sens is-sibt li għadda rajna l-Juventus jitilfu mal-Milan 2-0 u l-lum rajna ġol Izrael Juventus mhix ġdiet jitilfu 2-0 ma li titlef mal-Milan naċċettaħħa li huma champions tal-Italja u kellhom il-plejers tiġa neqsin li fiha umiljazzjoni fiha nnifisha. Imma meta titlef ġol Iżrael suppost tim li fuq il-karta bi plejers ħafna aħjar minn tal-Makabi naħseb li bdejna ċoessa nħaffru il-qieħu wkoll. Jiena ħsibt illi mis-sena l-qieħ fit-18 ta' Settembru meta tlifna mal-Monza ma naħseb il-prestazzjoni tal-lejla speċjalment fl-ewwel taqsima mill-ġdid ngħid li nirringrazzja l-Alla li tnej biss u mhux iktar għax kellhom ċansijiet ta' skor ikbar, kellhom anke blalem mal-asta. Tieni taqsima li mbagħad il-Juventus pruvaw jagħmlu xi tip ta' reazzjoni. Jiena ngħid applawsi lil Maccabi Haifa, speċjalment il-goal formidabbli it-tieni wieħed. U ħanibda ndur naqra il-plejers jiena lija Szczesny kellu tort anke nferru l-ballun ħabatlu mal-art qudiemu fl-ewwel wieħed biss mhux konvinċini. Forsi jiena bniedem favur Perin u issa żjedet naraħ f'delli kraħ wara li ħapostu wara l-inġeri. U anka mal-Milan ma rajtux xi daqshekk brillanti għalkemm ftit stajt inti ħtort dakinhar. Niġi għad-difiża Bonucci mingħajr Chiellini mhux Bonucci, mhuwiex leader. Ġifieri jista' jew għalih kemm irid bit-tisfiru tajr li tuħ supporters ma dik hija r-realtà. Fuq Rugani għax illum beda Rugani ma nafx jekk kienx fil-ground jew le u ma nafx jien kif ċertu players laqas biss jilagħbu fil-kampjonat u mbagħad jiġu f'logħba delikata bħalhom u tibdihom mill-bidu. Għax jgħidlek kulħadd irid jilgħab. Imma sa fejn naf jien kulħadd irid jilgħab. Għalhekk ikun hemm ċertu logħob fil-kampjonat forsi kontra timijiet ta' nofs klassifika għalkemm illum inqes il-Juventus tim ta' nofs klassifika wkoll. Li imma suppost xorta nemmen li naqra aħjar minnhom jew kontra timijiet tisfel li aħjar jilgħab dawk it-tip ta' logħob. Jekk għandu jilgħab Rugani għax jiena fl-opinjoni tiegħi dak laqas biss għandu jkun mal-Juventus. Danilo inkwetani naqrax ħafna mill-crosses l-ewwel taqsima sanstra l-gow ġew minn fuq in-naħa li kien qed suppost jikkaverjaw. Xorta nemmen li wieħed mill-ftit players jista' jsalva lilu nnifsu f'dan it-tim ma tantx hemm fiex iddur. Aleksandro fuq naħa l-oħra għalkemm kellu xi prestazzjonijiet kif qed preċedentament naqgħu mhux ħażin dal-istaġun. Hemm minnhom weru inni xi ħaġa elementari il-ballun it-talment ipprova jqasmu fejn hemm ġiex players tal-Maccabi biex jitieħel xi ħadd tal-Juventus biex ovvjament ħadulu. Ma nafx jiena qatt ma trenjajt futbol, qatt ma kelli l-kapaċità, imma moħħi jgħid li jekk hemm players tat-tim avversarju mhux nipprova ngħaddi l-players minn bejniethom biex nuri x'naf. Imma ipprova jilgħab aktar safe. Jiġifieri, nofs il-ground teqpa l-ikbar delużjoni jiena il-Mekkenni nixtieq nistiednu f'Settembru li ġej jekk il-Bambini Rate tal-2023 u jiġi fiex tkun birra fil-festa tagħna. Għax jiena anke naraħ miexi il-bieraħ fit-training. Qisu bniedem għadu jistejqer minn ġo sodda filgħodu u letteralment timbuttaħ biex jimxi. U kemm jgħidlek Bonġu, dak l-effort. Ħanina. Ma nafx, ġifieri illum il-ġurnata tal-Juventus il-flok għandhom ma hemmx il-qalb, illum merċenarji hemm bħal huwa Di Marija ta' ġifieri. Di Marija huwa flop ieħor
Nirringrazzja l-Alla li ġie għal staġun wieħed, mhux għal sentejn, kif bdew jiktbulu d-diriġenza. Għax dan l-lum weġġa, ġiri dit diġà tieni darba li weġġa koxtu, parti dik il-bawxata li għamel ta' tkeċċija mal-Monza. Ġifieri, ġiri da għandna plejer li suppostu huwa superstar ta' tim u minn flok laqas biss insibuh. Ġifieri, imma fuq li kelli ngħid fuq Di Marija jettu. Paredes, ma nafx, jena Paredes, ma nafx kemm kien konsistenti ma' ċertu timijiet, u ġi hemmhekk. U ġi jisu bħal meta bniedem kif naqbad ngħid li ġi jipprova jsalva id-dinja tal-Juventus. Xejn, zero. Rabio, naseb fil-moment, naseb l-aħjar player li jem. Ġifieri, imma mhux ħanqablu ma dak nofs il-ground li kien hemm fl-antik. Bħal meta kien hemm Pirlo u Vidal, Marquez u Pogba. Issa veru baqa' ġib Pogba lura ma anka biex naraw il-forma ta' Pogba żgur irridu nistennew u naraw. Il-plejer liħor ma Paredes semmejtu, il-Rabio semmejtu, issa McKennie, Quadrado mill-ħażin għall-ar. Naħseb dak il-plejer wara li rebaħ issa extension issa jmur u jirtira fis-sens għax iktar rajt flops milli rajt affarijiet tajbin. Fejn hu dak il-Quadrado li nafu bid-dribbling perfett, inesistenti. U l-uniku plejer li baqa' li issa nsemmi u fuq quddiem qed nitkellem mill-iskwadra inizjali huwa Vlahovic. Mitluf ukoll u nara ċertu frustrazzjoni. Naħseb jew kif qed ittuhom l-istruzzjonijiet Allegri, issa ħaniġi ta' fuq Allegri għax nimmaġina li ħafna qegħdin jistennew il-kummenti tiegħi fuq Allegri. Jiena naħseb illi jew qed iħoss it-toqol tal-flok tal-Juventus, bir-rispett lejn il-Fiorentina li huwa xorta tim kbir ġol Italja ta' storja, ma il-Juventus huma xorta oħra ma mitluf mod ieħor. Nogos meta nara l-Milik, forsi Milik milli jaf u ħafna supporters tal-Juventus għandhom jiskużaw ruħu miegħu. Għal-inqas ipprova jixxutjaw hekk. Ma fit-tieni ħaf rajna paniku kbir. Ġifieri daħħal Saul, Lok Aleksandro, baddaħal Lokatelli beda t-tieni taqsejma flok Paredes, tantx ikkonvinċini laqqas. Jiġifieri, żgur minix ħanorbot fuq Ken li ħajbiddel il-logħba, mhux ħankompli noqgħod inżidlu iktar affarijiet malli qed fil-passat fuq u dal-plejer. Jiġifieri ormai m'hemmx dinjità u laqqas baqa' rispett lejn għall-partitari għax jiena jiġi staġun li titlef mod. Imma tiġi l-istaġun li toqgħod iddaħħaq in-nies bik kif qegħdin nagħmlu huwa mod ieħor hu. U niġi issa fuq Allegri, jiena naħseb jekk mhux illum u nhar is-sibt hija logħba id-darbi ġo Stadio Olimpico Grande Torino. Telfa ma dawk jonqosna x'issa daw ħajibdew jimmaġinaw ruhom il-Grande Torino u mbaxxi rasi u rispett lejhom, jiġifieri ħajibdew jimmaġinawhom nhar is-sibt. Sewwa hekk ġejja l-istorja, imma t-Torino ta' Kajro żgur mhux il-Grande Torino, nerġa' insemmilhom wieħed, jiġifieri di għax daw hekk ħajimmaġinaw ruhom nhar is-sibt. Qed nistenna xi damdima oħra. Jiġifieri, u ġek mhux illum għandi nifhem nhar is-sibt tira Allegri għax ċara li m'hemmx komunikazzjoni bejn il-coach u l-players. Għax kulħadd miexi għarrieħu, kulħadd miexi bla direzzjoni. Hekk qed narah. U jien dan il-konfużjoni li hemm ġottim nipponta subajja fuq Agnelli. Jiena ma tantx ħatta tajjeb
ta' Super League. Isni minn hemm dejn numbraħ. Neqpa nafulu, neqpa ngħid għar-rebħ, imma kwalunkwe tmexxija il fuq minn ċertu ammont ta' snin hija żejda u di li qed jiġri apparti l-qsim intern li hemm bejn Agnelli u Nedved. Biss il-Juventus fuq Agnelli jiena għalija kif qed fil-programm mal-Milan. Jekk Ġonelka mhux ħjaqbad il-barri minn Runu, mu ħanamlu xejn. Għax jiena nemmen li ħaġa tiġib l-oħra. Mela rajna fl-aħħar mill-2020 li law, għanna nsammur sena qabel, mill-2019. Neħħejna l-Allegri wara l-5 kampjonat, għax qalu jridu l-lob sabiħ. Ġi Sarri. Sarri ma kellux jiġi għax kellu jiġi kien l-aħħar għażla, kellu jiġi Guardiola. Nafu li l-istil ta' Sarri ma tantx iffitja mal-ambjent Juventin. Imma kellha tinqala l-Covid u naħseb bis-saħħa tagħha dik ir-rebħa mal-Inter u mbagħad dik il-waqfa li żammet il-Lazio minn dik l-isprint li kienu qegħdin jieħdu qedna nieħdu l-kampjonat. Kien diġà beda jeder berra għax l-Inter kienu qegħdin jarmaw. U hawn nibda nagħti nippunta subajja miġdiet fuq Paratici. Jien għalija Paratici qatt fil-verità ma sostitwixxa lil Marotta bl-aħjar mod. U Cherubini illum il-ġurnata għajkem jider li s-suq kien tajjeb mill-lat ta' budgeting u hekk. Però l-Juventus nasib għandhom bżonn tip ta' persona bħal huwa Giuntoli, persona li bi-scouting perfett isib black players bħal ma sab lin-Napli. Issa kont qed ngħid ġi Sarri ikkritika u naħseb illum ħajkolli l-darba pubblikament inti ħraġuna kemm mhux il-coach favoriti għal ċertu players ma titrenjaħħomx. Wara ġi Pirlo. Pirlo immaġinajnieh il-profeta meta kien għadu jibda d-dinja tal-coaching. Hemmhekk ġew ġiex tazzi minuri Koppa Italja u Superkoppa, all right, xaġa sabiħa, imma għad kien tiġà juri fiċ-ċar Juventus dew niżlin tarġa'. Ġie Allegri u ġajna qbajna fl-istess ilma jekk mhux xar minn Pirlo. U jekk mhux se żball il-bieraħ li għadani għal waħda tajba. Għalli fl-aħħar 16 xahar ma ra improvement xejn għax qed nippruvaw nagħmlu Juventus kif nibnu Juventus, jekk tittejdaw nibnu jew li Allegri fuq il-Juventus kif kien għamel 5 snin, 6 snin, 7 snin, 8 snin ilu. U l-futbol inbidel. 10 snin oħra jkun inbidel mill-lum, ġifieri qegħdin outdated il-kelma bl-Ingliż. Ġifieri. Issa probabbilment la jaslu lura l-Italja ħajtuhom l-irtir punittiv, ġifieri l-kastik. Ma nafx kemm ħassolvi affarijiet l-irtir. Jenna naħseb l-affari minn hawn tibda mill-moħħ li psikoloġikament ħajjimhom minn din raqda li qegħdin fiha għax ma jistax ikun ikollok tim li jiġi terrorizzat ġo Iżrael mill-plejers tal-Maccabi, jiena mhux qed ngħid li l-Maccabi m'għandhom xejn għax dan mhux kombinazzjoni, m'hemm l-ebda tim li m'għandu xejn fiċ-Champions League, imma lil Juventus huma mwerrin mill-Maccabi hija xi voleta. Għax kieku labna dik il-logħba ma' Real Madrid jew mal-Barcellona fl-aqwa tagħhom, nifhimha, jew ma' xi Bayern Munich, meta kienu fl-aqwa tagħhom għax naqqas illum il-Bayern Munich mhum qegħdin fl-aqwa tagħhom, imma mhux mal-Maccabi Haifa, biex illum prattikament 11 ta' Ottubru 9 bħalissa, Juventus huma spiċċu eliminati minn kollox barra mill-Champions League. Tgħidu li l-kampjonat huwa twil u mbagħad wara Jannar jibda kampjonat ieħor. Imma ma nafx. Jiġifieri milli qed nifhemu l-Allegri baqa' konfermat għax hemm 9 miljuni fis-sena. U ngħidu
Għax u l-għet jenet nejt tira Allegri, ma nsaqsafna li l-nifsi, il-min taraw flok Allegri. Arriva bene għal postu emmek Allegri. Għandu proġett 4 snin, diġa għedin kważi f'nofsu, ma jena li għal-proġett huwa wieħed fallut. Ġifiri, sa tiegħu xtejdu li għaxem Chiesa u għaxem Pogba barra ta' ġifiri, players oħrajn barra bħal Deċilio Ake, ġifiri. Imma minni jekk mhux jiġri xi ħaġa ma nafx ġifiri kif nistgħu nimxu l-qoddim di. Nipprovaw wieġeb ftit anka sa mill-messaġġi li dieħlin, ġifieri. U għax hemm Pogba barra ta' fuq delict u kien talab apparentement transfer u fuq delict jiena xorta delict u kien talab apparent fuq delict li nista' ngħidu li jien personali xorta ma impressjonanix għas sempliċi raġuni illi qatt ma rajtu f'livell tal-Juventus bir-rispett kollu leħ u mal-Bayern Munich għandu l-sinu twal minnu, su twil, mu l-sinu twal minnu. U kemm qed jilgħab hemm. Ġifieri il-ħabib tagħna Manuel għal dis-sena bħal 2009 bħal żmien Del Neri. To be honest, hemmhekk il-mut tiegħi jgħadha bħal dawk it-tip tal-lob ta' dak iż-żmien. Ġifieri presso poco hemm din. Ġifieri. Naqbel perfettament ma' Klomar illi la hemm spirtu, la hemm ħeġġa, m'hemm xejn. Just isem hemm. Jiena naħseb logħba fil-kampjonat tas serja D, mhux B, D tad-dilettanti, tim jilgħab aħjar mill-Juventus. Dik hi l-opinjoni miżera tiegħi. Ġifieri. Ma tantx ġifieri għandi xi nżid u naqqas, ġifieri fuq dawn it-tip ta' prestazzjonijiet. Issa qed nipprova nara anke x'inhu jingħad sakemm qed inkellimkom il-President Daniel li qal hija tal-mistħija u jitlob skuża qal li ħajkonferma lil Allegri u żball ta' kulħadd, imprimis tiegħu l-ewwel wieħed li żmienu għadda, ġifieri, jiena ċertament li hawn min mhux qed jaqbel miegħi, ġifieri fuq di, imma da bħal meta għadda żmien it-Trajde, xi moġġi Betti Gawġerawdo, sewwa ġiet diriġenza oħra forsi ma kienx għall-altezza tagħhom, dik id-diriġenza bin-nuqqas ta' suffiċjenza tagħha hawn nitkellem fuq Kobol Ġilji u Blank irnexxielhom iwettqu l-proġett tal-ground li mbagħad ġie inawgurat fi żmien Anjelli. Jiena disa' kampjonati ma nistax ninsihom u rebħ ta' tazzi oħrajn, apparti ġiex finali sfortunatament mitlufa fiċ-Champions League. Biss, anka tara players li bħalma huwa l-ex-captain Del Piero li huwa naħseb il-mimmi ta' kullajnej Juventin. Illek xi jippreokkupani mhux it-telfa jiena ma fis-sens mhux għandilek nieħdu pjaċir bit-telf imma li m'hemm spirtu li t-tim jilgħab 20 minuta u jintefa'. Issa llum għamilna ħaf diżastru t-tieni ħaf ippruvajna nagħmlu reazzjoni ma xejn ta' barra minn hawn. Ġifieri dak li hemm ġifieri nista' nagħlaqgħu prattikament għal-lejla. Infakkarkom fil-programmi li jmiss ta' għada u anke tal-ħamis li ġej u mbagħad fejn jidħol Antonello. Nara ftit l-aħħar messaġġi ħalek hemm xi updates aħħarin nagħtihulkom. Dik
opinjoni minn U natikom prattikament qed nara aħbar ma tantx sabiħa, jiġifieri issa tinqaleb fuq Vidal li miet missieru, Vidal l-ex-player tal-Juventus li kombinazzjoni għadni nsemmi issa sakemm qed ngħidilkom dana. Natikom il-komplament tal-lejjed tajjeb u saħħiet ħbieb.